Raġel ta' 51 sena mill-im qabba tilef ħajtu f'inċident mutur tal-ħart li seħ għal-ħabta tal-10 u nofs tal-ħadd filgħodu. L-inċident seħ viċin l-alqa tal-vittma fitri ħalfar Birżevuġa. Fuq il-post isejħu membri mill-Protezzjoni Ċivili u tim mediku mill-Isptar Mater Dei immexxi mit-tabib tal-emerġenza Jonathan Joslin. Iżda b'xorti ħażina ir-raġel ġie ċertifikat mejjet fuq il-post. Mill-ewwel sħariġi li għamlet il-Pulizija fuq il-post riżulta illi għal xi raġuni ir-raġel inqabad mill-moħrit b'konsegwenza illi tilef ħajtu. Dan seħ waqt li kienet imexxi l-mutur tal-ħart ġol l-alqa tiegħu viċin il-post fejn seħ l-inċident. Fuq il-post isejħu wkoll membri tal-forensika sabiex jassistu. Il-Maġistrat tal-Assa, Esred May Green, ma ġiet informata bil-każ u ħatret inkjesta fil-waqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan l-inċident sfortunat għadhom għaddejjin.